Ġiet imnedija pjattaforma diġitali fil-forma ta' app bl-isem ta' Subscribed li żommok aġġornat b'kull aħbar li tiġri f'Malta kif ukoll barra minn xtutna dwar kategoriji ta' aħbarijiet li jkunu tal-għażla personali tiegħek. B'din l-app tkun tista' taċċessa wkoll il-pjattaformi kollha ta' aħbarijiet li jeżistu f'pajjiżna. One News tkellem mal-moħħ wara Subscribed Nick Sherry li wkoll iddiżinja u ħoloq l-app. U tenna li fi żmien tal-pandemija, perjodu li ġab ħafna inċertezza, kulħadd kien magħluq f'daru u bħalu il-maġġoranza tal-poplu kienet mur tiċċekkja l-aġġornamenti li kienu joħorġu ta' kuljum fuq diversi siti tal-aħbarijiet. Kien hawnhekk li ġietu din l-idea tal-app. What if minflok jiena mmur infittex għal l-informazzjoni għal l-aħbar, l-aħbar jista' jasal għandi. Skont l-interessi tiegħi, ġifieri jiena kien jinteressani dak il-kategoriji tal-aħbarijiet dak iż-żmien fuq il-COVID. U għed di tista' tapplika wkoll għal affarijiet oħra kif ukoll li qed jiġru llum. Intant Nick kompla jispjega kif wieħed għandu juża din il-pjattaforma u xi jkun qed jistenna minnha. Tabbona għal dawk il-kategoriji tal-aħbarijiet tal-istazzjonijiet li huma preferiti tan-nies u bekk huma ħajirċievu mbagħad notifikazzjonijiet relatati biss ma' dawk il-kategoriji. So jekk pereżempju jinteressahom l-isport, jew l-politika, jew l-finanzi. Ħajtlu fl-app, jażlu l-istazzjon tal-aħbarijiet favorit tagħhom, jażlu wkoll biex jabbonaw għal dawk il-kategoriji li interessahom. Nick spjega wkoll li wieħed jista' jikkontrolla kemm il-notifika jrid jirċievi. Persuna tista' tadattom għal preferenzi tagħha, jiġifieri jew li tkun aġġornata mill-ewwel meta tidħol aħbar jew jidħlu inqas ammonti ta' notifiki u wara jidħlu forma ta' sommarju. Din il-pjattaforma tista' tiġi aċċessata kemm minn fuq l-App Store jew inkella anke Google Play Store.